L-għodwa tajba, illum il-ġimgħa 28 ta' Marzu jiena jien Mifsud, Direttur Ġenerali Segretarjat Edukazzjoni Kattolika, nilqakom magħna din ix-xandira diretta li fiha se nkun qegħdin nagħmlu tluħ ta' dħul għat-tfal li għandhom xi każijiet speċjali partikolari għas-sena d-dieħla. Għandna diversi ħankun qegħdin nispjegawilhom miegħi il-kollegi tiegħi nintroduċihom aktar tard. Kif nagħmlu dejjem naħseb tkun xieraq li nibdew b'daqsxejn taħsib u talba. B'isem tal-Missier, tal-Ibn, tal-Ispiritu Santu. Amen. Illum ħankun qegħdin nitkellmu fuq ħafna tfal ta' etajiet differenti li għandhom bżonnijiet differenti. Bħal manna l-kol kemm aħna. U kemm importanti li dejjem naraw l-abiltajiet li għandna dak li aħna għandna dejjem x'nofru f'xulxin u naraw li ngħinu l-xulxin li nagħmlu dawk il-possibiltajiet aktar aċċessibbli għal kulħadd. Ma' snin kbirna naħseb f'dan l-aspett imma fadlilna ħafna x'nitgħallmu. Fadlilna ħafna biex napprezzaw dejjem aktar li kollha kemm aħna għandna x'nofru lil xulxin lis-soċjetà, kollha kemm aħna għandna kontribut, kollha kemm aħna twilidna rispettivament mid-differenzi tagħna, bid-dinjità tagħna. Mit-twelid sal-aħħar nifs. U l-ħajja mbagħad tinbidel għal dawk fostna li nemmnu f'forma oħra anke wara dak il-perjodu. Għalhekk ejja dejjem nagħmlu l-enfasi fuq dak illi huma l-possibbiltajiet, il-potenzjali tagħna. U ma nħallux dawk li jistgħu jkunu xi diffikultajiet li l-kol kemm aħna għandna ixekklu milli l-potenzjal jintlaħaq. Ejna mulej ħalli nkunu għodda biex din ix-xewqa żgur tiegħek inkunu nistgħu nwettquha. Missierna li inti fis-smewit jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun dak li trid int kif is-sema qiegħda fl-art. Ħobża ta' kuljum għatina llum, għafrina dubietna, bħalma nafu minn ħati għalina, ma ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denija, amen. Slima lik Marija bil-grazzja milli għal-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu, Qaddisa Marija Mala tlab-għalina mit-inbi, issa fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Glorja l-Missier li bejn l-Ispiritu Santu kif bidu issa dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Tal-Missier tal-Ibn tal-Ispiritu Santu. Amen. Mela kif bdejt nispjega tajt aċċenn fil-bidunet, miegħi bħas-soltu għandi l-kollegi tiegħi fuq naħa tal-lemina Annalise ma' ġenba minutar Dr. Robert Aquilina li jkun qiegħed magħna biex jivverifika li l-proċess miexi kif sewwa u xieraq. Fuq in-naħa tax-xalluk tiegħi mhux qed taraw bħalissa ħataraw aktar il-qudiem u Felicien qudiemi mhux ħataraw naħseb fl-ebda ħin imma jkun qiegħed hemmhekk jinputja l-ismijiet huwa Justin wara l-kameras u mill-aspett tekniku għaw Dylan Rodrik li nirringrazzjahom bil-qudiem tax-xogħol li jkunu qegħdin jagħmlu. Ix-xandira tal-lum għandna ħafna polots żgħar illi ħankunu qegħdin nimxu wara xulxin dwarhom skont l-etajiet u skont il-kriterju ta' bħalissa huwa tal-ewwel kriterju ġifieri dawk illi huma tfal ta' staff members, se tispjegalkom ftit aktar anke Annalise u biċċa mbagħad nibda ngħidilkom isma' dawn huma tfal ta' hekk daw ta' hekk ħalli ma nitfixklux as we go along. Nirringrazzjakom li qegħdin magħna u tal-paċenza tkun qegħdin tieħdu biex tibqgħu magħna matul dan il-ħin naraw illi f'kemm jista' jkun inżommu pass għaddej biex ma ntawlux aktar minn neċessarju. Ngħaddi l-kelma l-Annalise u mbagħad nerġgħu nibdew kalla pass pass. Fidejk. Nilqakom għal din il-polza tal-każijiet serji tal-ewwel kriterju. Ħantikom rendikont milli konna pubblikajna fiċ-ċirkulari ta' Jannar x'applikanti kellna minn tal-ewwel kriterju. Mela nitlob il-reġija titfalna l-grafika, grazzi. Mela kellna żewġ applikanti li applikaw minn tfal ta' djar tal-Knisja, żewġ applikanti minn tal-impjegati, 8 applikanti tal-kriterju tal-aħwa, għandna 14 l-applikant ta' skola bla kontinuità fejn dawk li jkunu tiġi qegħdin jattendu ġo skola minn tal-Knisja u għandna żewġ applikanti li huma tal-impjegati minn ta' skejjel oħra. Fejn dak it-total jiġi ta' 28. Fir-regolamenti konna pubblikajna 31 post u kellna xi aġġustamenti. 3 postijiet imbidlu minn mainstream għal serious cases u bekk jiġi total ta' 34 post. Għalhekk it-total ta' reġistrati u eligibbli huma ta' 28 post. Issa se nibdew bil-polza tal-skola bla kontinuità l-ewwel support huwa tal-one-to-one. Tajjeb issa li qed taraw fil-fatt il-Felicien tiftaħ
fejn għandna l-ismijiet siġillati ta' dawk l-applikanti li għandna f'dan il-grupp ta' tfal, mela tfal Form 1 subien skola bla kontinwità with a statement of needs li huwa one-to-one se jinxteħtu l-ismijiet fl-urna, tingħalaq l-urna, nibdew nagħtu it-tidwir lill-urna u ntellaw l-ismijiet wara xulxin u mbagħad jien naqrhom ngħaddihom lill-Annalise, Annalise tpoġġihom fuq ir-record sheet tagħha, din tiġi verifikata min-naħa tan-notar u mbagħad tintwera fl-aħħar ir-record sheet ukoll biex intkom tkunu tistgħu tkomplu tivverifikaw mal-ismijiet li nkunu rajna aħna min-naħa tagħna u l-ismijiet tkunu qed tarawhom ukoll. Hekk qed intellaw l-ewwel isem. Thank you Felicien. Blittra M 1016 blittra M 1016 dan jgħidu bl-Inglis ukoll tal-finijiet ta' kulħadd. Blittra M 1002 leta M 1002 litra M 1006 leta M 1006 litra M 1022 leta M 1022 litra M 1047 leta M 1047 u bekk għalaqna l-applikanti tal-Form 1 Boys 1-to-1. Fil-bidu bdejt insemmi l-ismijiet li ħajkunu qed jinqraw. Fil-fatt illum anke b'sensittività lejn il-fatt li dawn huma bżonnijiet partikolari wkoll ta' ċertu tfal jinqraw biss index numbers li l-ġenituri jkunu jafu li huma ta' wliedhom ta' biex niċċara. Issa ħajjixteħtu fil-fatt l-ismijiet tal-tfal Form 1 Boys skola bla kontinwità imma shared same class. The statement of needs huwa shared same class. In the meantime, Annalise qed turikom dawk li telgħu tal-Form 1 Boys skola bla kontinwità 1-to-1 hemmhekk qed taraw ir-record sheet kif telgħu bħala ranking order bl-index number reader. Grazzi. Jekk ma tlaħqux tinsewx illi tkunu tistgħu mbagħad terġgħu taraw dan ikun kollu qiegħed uploaded fuq il-website tal-Kurja u tistgħu tippożjaw fejn tridu biex toqgħodu tieħdu l-screenshot u taraw dak li għandkom bżonn minn ħatakom. Mela, ittra M 1072 leta M 1072 ittra M 1003 leta M 1003 litra M 1018 leta M 1018 litra M 2193 leta M 2193 litra M 1026 leta M 1026 litra M 1001 leta M 1001 u bekk fil-fatt anke għalaqna din il-port oħra żgħira ta' shared same class studenti Form 1 subin skola mingħajr kontinwità. Ġifieri jkunu fi skola ta' knisja li għandha primarja biss u m'għandix sekondarja. Issa qed taraw fil-fatt fuq ir-record sheet tagħna kif telgħu wara xulxin kull record sheet ikollha anke l-verifika min-naħa tan-notar. U issa taraw li l-Felicien tixħet l-ismijiet tal-applikanti, mhux l-ismijiet, l-index numbers, il-polots, tal-Form 1 Boys skola mingħajr kontinwità particular lessons. The statement of needs huwa for particular lessons.
Thank you. Blittra M, wieħed 073 letter M 1073. Litra M, wieħed 014 letter M 1014. Litra M, wieħed 015 letter M 1015. U bekk fil-fatt talaqna wkoll il-polza tal-particular lessons u bihom għalaqna il-Form 1 boys li għandhom statement of needs skola bla kontinwità. Ħankunu qegħdin nuru r-record sheet minn hawn ftit ieħor ta' din il-polza fil-fatt. Ekku. Wara ħanaddu issa bil-mod qed taraw il-Filisjen tixħet l-ismijiet il-polots tal-applikanti għal Form 1 boys ta' tfal tal-impjegati fi skola oħra with a statement of needs li huwa 1-to-1. Kif qed taraw żewġ polots għandna hemmhekk Litra M, wieħed 067 letter M 1067. Litra M, wieħed 054 letter M 1054. U bekk ingħalqet din il-polza żgħira wkoll Form 1 boys impjegati fi skola oħra statement of needs 1-to-1 dalwaqt taraw fuq l-screens tagħkom ir-rekord ta' kif talaw wara xulxin dawk iż-żewġ polots, żewġ applikanti. Grazzi ħafna. U issa ħanaddu għal Form 1. Yes, ħadd tispjegalkom ftit analiż minn tagħha, grazzi. Mela, daw li għadkom kif ipparteċipajtu issa fil-polza, nixtieq intikom l-informazzjoni, l-reġistrazzjoni se ssir online fl-24 ta' April fit-3 ta' wara l-ofsinhar. Mbagħad nibatulkom iktar informazzjoni min-naħa tagħna mill-Uffiċċju tal-Admissions. Grazzi. Prosit. Biex qed tkunu tistgħu tkomplu bil-ġurnata tagħkom ukoll minn ikun nixtieq ħallina. U issa se naraw illi jgħaddu u ngħaddu l-polots lil. All right, okay. Natu sekonda ta' jidher li hawn xi daqsxejn ta' diffikultà teknika mħabba s-sound. Mela, ntikom daqsxejn informazzjoni rigward tal-Form 1 girls tal-ewwel kriterju. Kellna 4 applikanti ta' skola bla kontinwità. Mid-tfal mid-djar tal-Knisja kellna 3 applikanti li dawk jiġu total ta' 7 applikanti. Fir-regolamenti ippubblikajna 6 postijiet u saru xi aġġustamenti li post minn mainstream inqaleb għal serious case. Għalhekk ġejna bit-total ta' postijiet disponibbli ta' 7 postijiet. Peress li kellna 4 applikanti u inserta li għandhom statement kull applikant wieħed għal supporti differenti m'hemmx għalfejn li tiġi polza ħadd tiġi issa timbrata min-naħa tan-notar u ħanurikom il-riżultat. Jekk f'xi ħinijiet tisimgħu anke xi xogħlijiet għaddejjin għax hawnhekk qegħdin inġorru għall premises ġodda, kullum hawn ċertu xogħol għaddej ukoll mhux ħażin, jiġifieri tinħasdux jekk tisimgħu jew xi ċejser jew xi ħaġa għaddejja. Ħadd ma jkun daħal li tinkwetaw x'huma xogħlijiet li hawn għaddejjin daw ta'. Mela tal-1-to-1 hija M1045 u għandha rank wieħed. Prosit. Mela
M1061 li għandha s-support ta' shared u hija ir-rank 1. M1042 li għandha s-support tal-particular lessons. M1039 għandha rank numru 1 li għandha s-support ta' statementing in process. Mela, issa kemm tagħtuna ftit ċans inkunu nistgħu nerġgħu ngħaddu l-polots li jmiss lill-kollega ħalli issa tkun tista' tixħithom u nispjegawlkom għal liema grupp ser inkunu għaddejjin. U nkomplu bil-proċess kif rajtu s'issa fil-fatt. Issa jmissna. Jew il-Year 1 Boys tal-ewwel kriterju, jekk forsi tistgħu tagħmlu lil grafika. Ok, grazzi. Mela, applikanti tal-ewwel kriterju kellna żewġ applikanti li ġew irreġistrati li huma tfal mid-djar tal-Knisja, żewġ applikanti tal-impjegati, kellna 12 l-applikant minn tal-kriterju tal-aħwa, applikanti ieħor minn kriterju 1H, 1B li huwa tal-impjegati u kellna 7 applikanti ta' skola bla kontinwità li dawk kollox jiġu total ta' 24 post. Fir-regolamenti ppubblikajna 24 post, kien hemm xi aġġustamenti li 4 postijiet minn ta' serious cases girls inqalbu għal ta' serious cases boys li dawk jiġu total ta' 28 post. Għalhekk total ta' reġistrati u eligibbli għandna 24 l-applikant. Tajjeb ħafna, terġgħu taraw il-filisjen. Titfaflulna il-polots. Niftujjina fil-ħejja, grazzi ħafna. Blittra M1038, letter M1038. Litra M1009, letter M1009. Litra M1043, letter M1043. U l-aħħar polza għal dan il-grupp litra M1005, letter M1005 u hekk għalaqna dan il-grupp ta' Year 1 Boys ukoll. Dal-waqt tkunu ħataraw ir-record sheet fuq l-screens tagħkom. U jmiss ngħaddu issa biex nkun nista' ngħinu. Qed taraw fuq tajjeb ħafna. Issa sakemm qed taraw ir-record sheet qed taraw ukoll il-filisjen tixħed fil-fatt il-polots għal Year 1 Boys għadna skola bla kontinwità imma l-statement of needs huwa ta' class support. Yes, nistgħu nibdew ħalli ntarraw l-ismijiet. Grazzi ħafna.
B'littra M1030 leta M1030 litra M1023 leta M1023 daqshekk kienu fil-fatt l-applikanti għal dan il-grupp ta' studenti infakkar kienu applikanti Year 1 subien skola bla kontinwità with class support. Issa ħataraw fuq l-screens tagħkom ir-rekord sheet tagħna biex tivverifikaw għal statementing in process ħad ispjegalkom, Annelies. Statementing in process ta' skola bla kontinwità kienna applikant wieħed li huwa M1793 li huwa r-renkja n-numru wieħed ħanurikom il-record sheet. Li ir-reġistrazzjoni tal-Year 1 Boys se ssir online fis-7 ta' Mejju u fit-3 ta' wara l-ofsinhar. Intukom iktar informazzjoni kif se ssir ir-reġistrazzjoni tagħkom. Tirċivu email min-naħa tagħna. Ringrazzjakom. Tajjeb, wisq ħanimxu għal girls u xekk. Ħanaddu għal bniet Year 1 bniet skola mingħajr kontinwità wkoll. Ngħaddu l-polozz il-Filisjen. L-ewwel grupp se jkunu iż-żewġ applikanti li huma bi Statement of Needs 1-to-1. Ħantikom informazzjoni tal-ewwel kriterju għal Year 1 Girls. Kellna applikant wieħed tal-kriterju tal-aħwa, 4 applikanti ta' skola bla kontinwità li dawk jiġu total ta' 5 applikanti li okkupaw li huma eligibbli fir-regolamenti pubblikajna 22 post. Naqasna 4 postijiet minn tal-każijiet serji li jinbidlu għal każijiet serji subien li jekk jiġu total ta' 18 il-post. Għalhekk total reġistrati u eligibbli 5 applikanti. Ir-reġistrazzjonijiet tal-Year 1 Girls dak imbagħad issir bit-telefon u mbagħad nikkuntattjawkom aħna bejn xogħol u ieħor li jkun għaddej waqt iż-żmien tal-polozz. Tajjeb ħafna. Qed taraw bħalissa iduru flurna żewġ applikanti li għandna bniet Year 1 skola bla kontinwità with a Statement of Needs li huwa 1-to-1. Rawlkom l-index number tal-kandidati. Fidi. Grazzi. B'littra M1076 leta M1076. Okay. L-applikanta l-oħra litra M1036 leta M1036 u dik ingħalqet hekk ukoll polza żgħira oħra. Nagħtu ċans in the meantime sakemm ukoll qegħdin jitlestew id-dokumenti tal-verifika twerilkom fil-frattemp qegħdin jinxteħtu flurna iż-żewġ applikanti wkoll bniet skola mingħajr kontinwità bi Statement of Needs li huwa class support. Hekk jinxteħtu flurna. All right. Okay. All right. Ndawru l-orna. Grazie ħafna fit. B'littra M1019 leta M1019 l-applikanta l-oħra litra M1024 leta M1024 u hekk ukoll għalaqna il-polz oħra żgħira li kellna il-grupp żgħir ta' bniet skola mingħajr kontinwità l-aħħar li kienu
Newbie Class Support. Ħajn twerilkom ir-rekords tagħna. Tajjeb wisq. U bekk nagħlqu din l-ewwel fażi ta' xandira ta' dalgħodu għax kellna l-ewwel kriterju, issa ħankun qegħdin ngħaddu għat tet kriterju, però ħanifqu għal ftit sakemm nerġgħu nippreparaw huwa grupp ta' nies ukoll differenti. Aħna min-naħa tagħna nirringrazzjawkom, nirringrazzja l-Annelies, nirringrazzja l-Notar, Dr. Robert Aquilina, nirringrazzja Felicien, il-Justin, il-Rodrik, il-Dylan, nirringrazzja kollegi tagħna min-naħa tal-Kurja li jkunu qegħdin itellaw ukoll il-links biex tkunu tistgħu intom segwu magħna, il-kollegi tagħna min-naħa tas-Segretarja Edukazzjoni Kattolika għall-ħidma tagħhom biex jgħinu lill-iskejjel u nirringrazzja ħafna lill-iskejjel kapijiet u l-ħaddiema kollha li hemm jagħtu servizz il-duliedna għax fl-aħħar mill-aħħar għalhekk qegħdin hawnhekk aħna. Nawguralkom bil-qudiem minn ġimgħa tajjeb, minn ġimgħa daqsxejn twal minn tas-soltu għax nfakkarna l-tnejn hija festa, nawgural festa tajba l kulħadd ukoll. Saħħit.